Robert Abela qed jagħżel li jibqa' komdu u jevita domandi diffiċli mill-medja indipendenti. Tlieta Net News staqsa lil Robert Abela għalli ma raġuni ma laqax l-istedina l-intervista u dibattitu fuq il-podcast ta' Ġon Mallija fuq il-programm tal-Professur Endru Azzoppardi fuq l-istazzjon tar-Radju 103, stedina minn Love in Malta u l-istedina tat-Times of Malta li saritlu it-tnejn. On the issue of Christian Borg, if the matter is spin as you say it is, will you accept to sit down with Times of Malta for a back and forth rather than these sort of you get to speak and we don't get to ask you questions back scenarios? Ivan, f'dil-aħħar ġimgħa weġibtkom għal kull domanda l-4 darbit. Minti xed tilqa l-istediniet tal-medja indipendenti illi qed jagħmlulek id-dibattiti bħal Times of Malta, Love in Malta, għamlulek ukoll l-istazzjon 103 mingħand Endru Azzoppardi għalfejn minti xed tagħmel. F'temp ta' ġimgħa u ġurnata ħadd domandi mingħand il-full media għal 5 darbiet. Inwieġeb għal kull domanda dwar kull suġġett. Fil-waqt li Robert Abela huwa fatwalment żbaljat kif okkażjoni minnhom ħarab bil-ġiri mill-medja, mhux veru li wieġeb għal kull domanda li saritlu, mod partikolari domandi rigward id-deals li jagħmel fil-proprjetà meta kien konsulent legali tal-Awtorità tal-Ippjanar kif ukoll konsulent legali tal-Kabinett ta' Joseph Muscat u deputat parlamentari, fosthom id-deals li jagħmel ma' Christian Borg. Bħalma ġara f'inqas minn 24 siegħa meta mistoqsi għalfejn qed jaħrab milli jiddibatti fuq is-suġġett Abela baqa' ma weġibx. Għalfejn skomdu biex tiddibatti dwar Christian Borg? Definitivament il-pożizzjoni tiegħi mal-medja dejjem kienet waħda ta' trasparenza u kontabilità u għalhekk li konsistentement nibqgħu nieħu d-domandi kollha tagħkom. Bonġu Prim Ministru Samma Lukas minn Ma weġibtniex fuq Christian Borg, Dr. Abela. Għal darba darbtejn. Dr. Abela, ma weġibtniex dwar id-dibattitu rigward Christian Borg. Għalfejn inti skomdu daqshekk, Dr. Abela? L-istess illum fejn mistoqsi insistentament għalfejn qed jibqa' jaħrab minn dawn id-dibattiti, ir-risposta tiegħu kienet preċiża bħal ta' qabel, rigba fil-karozza u ħarba. Dr. Abela, għalfejn qed tibqa' taħrab id-dibattiti tal-medja indipendenti? Dr. Abela, għalfejn qed tibqa' taħrab id-dibattiti tal-medja indipendenti? Francisco Catania, Net News.